li kieku ikollok toqgħod bil-qiegħda intu r-raġel jew intu l-mara madwar mejda u jkollkom biċċa karta qudiemkom u tgħidu isma' hija nikdbu flimkien kif nixtiequh li jkun it-tifel tagħna biex jagħmel suċċess. X'nixtiequ li jkollu biex ikun kuntent. U minnu waħdu jista' jagħmilha għalih innifsu jew għan-nepputijiet. Bliema konklużjonijiet noħorġu. Ma nafx ma naħseb l-ewwel ħaġa li tiġi hija li jkun f'saħħtu, li jkollu xogħol tajjeb, li jirrendi l-flus, li jagħmel suċċess fil-ħajja, li jkun popolari, li ma jkollux inkwiet fil-ħajja, ma jkollux problemi, ma jkollux diffikultajiet, ikollu dejjem il-paċi fil-qalb tiegħu u nistgħu nibqgħu sejrin bil-lista. Imma tgħid din il-lista li aħna qegħdin nagħmlu qed tagħmilna kuntenti jew le, għax naħseb li ilna ħajjitna kollha nippruvaw din. Hekk jew le. Naħseb li ilna l-ħajja kollha tagħna nistinkaw biex uliedna jew biex aħna nilħqu dan. Imma aħna tassew kuntenti jew qisu l-kuntentizza dejjem għadha trid tiġi. Qisu xi ħaġa li rridu dejjem niġru warajja. Kultant nistħajjilha u xek dik il-karrotta ta' quddiem il-ħmar li jiġri warajja, mhix dejjem warajja, marbuta ma' rasu u ma jistax jilħaqha. Jista' jkun li aħna dħalna f'din il-ġirja u tant aħna storduti illi m'għandunajniex li qegħdin f'ġirja li ma twassal imkien u jagħtina iktar li niġru biex nilħqu dak li nixtiequ nilħqu. Jista' jkun. Għalfejn qiegħed nagħmel din il-mistoqsija dal-għodu għax Ġesu propju jibda l-Vanġelu tal-lum u xek. Bit-tmien makarjoj. X'jiġifieri l-kelma makarjoj? Ħenjejn. Ikunu kuntenti, ixxurtjati, ikunu għamlu suċċess din il-kelma Griega makarjoj, ħini, paċi tal-qalb, ferħan, suċċess. Imma Ġesu warajja, wara din il-kelma ħenjin dawk li naħseb li ma tantx ikollu mill-lista li nkunu niżilna aħna. Imma tgħid min għandu raġun, aħna jew hu. Jiena naħseb li dalgħodu l-isfida jekk irridux nippruvaw, almenu nippruvaw noħorġu ftit mill-ġirja tas-soltu tagħna illi donna mitwassalna mkien u ngħidu ħa nippruvaw ftit. Din ir-riċetta l-ġdida. Interessanti għax fil-waqt li dak li niktbu aħna fuq il-karta ikun magħmul l-iktar mill-verb ikolli, ikolli l-flus, ikolli suċċess, ikolli ħbieb, ikolli s-saħħa. Il-verb li juża Ġesu f'dawn il-beatitudnijiet li smajna llum huwa verb differenti, huwa l-verb inkun, il-verb tkun, inkun. Mela rridu nbidlu bidla kbira fil-moħħ tagħna, fil-mentalità tagħna biex nippruvaw nwettqu dak li jew aħjar biex nippruvaw inkunu u ngħixu dak li jixtieq minna Ġesu dalgħodu. Ħafna drabi il-qaddisejn aħna nfittxuhom biex ikompli jgħinuna f'din il-karta li nkunu ktibna, mhux hekk? Għejni biex ibni jsib xogħol jixraqlu. Għejni biex ibni jikseb is-saħħa, għejni biex. Però tgħid il-qaddisejn għalhekk biss qegħdin għal xi ħaġa oħra. Inti meta jkollok tifel jew tifla u ikun kiber, kun iżżewweġ ħal-istat tiegħu u jiġi kważi kuljum jitolbok xi ħaġa. Inti tkun kuntent jew kuntenta mhux hekk li t-tifel baqa' marbut jew marbuta miegħek, imma ma jiġikx id-dubju li tgħid imma dan it-tifel allura jien m'allimtu xejn, jagħmel waħdu, mhux kapaċi, jagħmel waħdu, għal kull ħaġa ta' xejn irid jiġi jfittixni. Ma tistaqsix lilek innifsek u tgħid imma jista' jkun li dan it-tifel jien darrejtu wis marbut miegħi
u meta mmur jien x'se jiġri? Ma tallimx ikun indipendenti? U kif ikun indipendenti t-tifel tiegħek? Kif? Meta jkun bħalek. Meta jibda jiġbaħ lilek, meta l-skills tiegħek jibda jħaddimhom hu wkoll, tibda tħaddimhom hi wkoll. U dakinhar int tkun iktar kuntenta u kuntent għax tgħid it-tifel tiegħi dak li kelli nagħllmu għallimtulu u kapaċi jimxi fuq saqajh waħdu. Ejja ndawru ftit din ix-xbija fuq il-qaddisejn. Il-qaddisejn tagħna meta jkunu l-iktar kuntenti? Meta ikunu pronti hemmhekk u xek kif nistennewhom aħna u nixtiequhom aħna, illi għal kull ħaġa ta' xejn induru lejhom u nitolbuhom. Għamilli hekk, tagħmilli x'hekk, ħalli ma jiġrilix. Jew inkella meta aħna nibdew nimitawhom, meta aħna nsiru bħalhom. Meta dak li ħabbew huma inħobbu aħna wkoll. Jiena naħseb li iktar tagħmel sens u xek illi aħna nimitawhom milli nibqgħu ħajjitna kollha tal-laba u xek. Kważi nistennew lil dawn xek iqumu sew filgħodu biex jikkuntentawna għal kull talba li nagħmluhom. U forsi ikun ħażin għalina u forsi ħażin għalihom ukoll jekk it-talba tagħna ma tiġix mismuwa. Liema kienu l-karatteristiċi allura li il-qaddisejn għexu fil-ħajja tagħhom u li forsi aħna wkoll nixtiequ nimitaw. Jew li forsi aħna wkoll għandna nimitaw biex ngħixu din il-paċi, dan il-ferħ li aħna tant nixtiequ fil-ħajja tagħna. Huma l-bjatitudnijiet. Se nipprova ngħid kelma żgħira fuq kull waħda. Ħenjin il-foqra. Ma tgħid veru Ġesu qala din ħenjin il-foqra, kien jgħix f'dinja Ġesu ħenjin il-foqra, ħenjin il-foqra fl-ispirtu, jew inkella kien maqtuħ mill-art. Le Ġesu kien jgħix fid-dinja u iktar minni u iktar minnek. Inti taf li jien u int nitwildu eriwen, nitwildu b'xejn, m'għandna xejn. Hekk jew le? Mhux hekk nitwildu? U kif nitilqu minn hawn? Kif nitilqu minn hawn? B'xejn. Anzi, nitilqu minn hawn għar milli nkunu ġejna, għaliex? Għaliex? Għax anke l-ġisem tagħna jkun deterjorat, ikun spiċċa, hekk jew le ma' żmien il-ġisem tagħna wkoll nibdew nitilfuh biċċa. Min jibda jitlefla u min jibda jitleflem. Imma bejn it-twelid u l-mewt x'ngħixu l-illużjoni li aħna għandna xi ħaġa, li aħna proprjetarji ta' xi ħaġa. Problema kbira. Illużjoni, utopija, mhux hekk? Jiġifieri ħolma. Hekk jew le? U kemm ma norqdux u kemm ma niklux għal xi ħaġa li min għalina hija tagħna u fil-fatt mhix. Fil-fatt mhix. Aħna ġejna u x'hekk. Aħna twelidna hawnhekk Għawdex, sibnieh qabilna lil Għawdex u se nħalluh warajna serħu raskom. Forsi jħut minna anki d-dar fejn joqogħdu sabuha diġà lesta qabilhom u forsi jħalluha warajhom. Imma ngħixu b'dik l-illużjoni u x'hekk tagħmilna kuntenti b'mod falz li aħna għandna xi ħaġa. U meta ngħixu din il-mentalità li jien għandi xi ħaġa, li jien proprjetarju ta' xi ħaġa, allura il-kejk illi jaw fir-raħal fil-belt fid-dinja irridu niġġieldu fuqu. X'jekk jiena għandi xi ħaġa u inti wkoll għandek xi ħaġa, allora nidħlu f'kompetizzjoni ta' min se jkollu l-iktar. Xi tfisser tkun fqejr fl-ispirtu? Tkun reali. Tkun taf tot sal-10. Tkun veru. Tieħu ħsieb tiegħek innifsek iva u tal-bżonnijiet tiegħek iva, imma ma tinsix lill-oħrajn lil ta' madwarek. Ma tkunx marbut iżejjed ma dak li għandek, għaliex? Għax dak li għandek se jibqa' warajk. Serraħ rasek li se tħallih warajk. Għandu ħajja iktar minnek. Serraħ rasek. Allura interessanti, provaw riflettu naqra. Meta jien jidir li nippossidi xi ħaġa, li għandi xi ħaġa, ikun qed jiġri bil-maqlub. Mhux jien qed nippossidi, mhux jien għandi, imma jekk jien qed nippossidi d-dar, id-dar qed tippossidi lili, insir skjaf tagħha, il-sir tagħha. Anki lill-luliet, jekk jien nippossidi lill-luliet,
l-uliet qed jippossidu lili, insir skjaf tagħhom. Interessanti l-Vanġelu. Il-libertà tal-Vanġelu. Għandu raġun Ġesu mela meta jgħidilna ħen jien il-fqar fl-ispirtu. Jew m'għandux raġun. Imma aħna sfortunatament tant ħalna f'din il-ġirja li kważi nsibuha bitqila biex noħorġu u nibdew nimxu mixja inqas ikkomplikata, iktar sempliċi, imma li forsi hija ġdida jew kuljum hija ġdida u hija differenti. Tant hija differenti se ndura l-aħħar sentenza u l-aħħar beatitudni li Ġesu qal ħen intom meta jippersegwitawkom. Għaliex għax jekk nippruvaw ngħixu f'dan l-istil aħna ta' Ġesu, se nkunu the odd one out. Ma nista' nkunu bħal bqija, mhux nkunu bħal l-oħrajn, l-oħrajn ma jagħmlux hekk, jgħixu b'mod differenti. Allura aħna stess se nħossuna differenti, se nħossuna persegwitati. Ħen jillim nikta, jgħid Ġesu. Għax huma jkunu farda sewwa wkoll aħna mmorru nfittxu l-hawn u l-hemm biex ikollna ftit paċi tal-qalb. U Ġesu jiġi jgħidlek ħin il-imnikket. Imma għal min qiegħed jirreferi Ġesu, ħin il-imnikket. Minnu l-imnikket tal-Vanġelu? L-imnikket tal-Vanġelu tafu minnu u dak illi billi għandu għajneħ miftuħa fuq id-dinja, mhux fuq innifsu biss, mhux iffukat fuq innifsu biss, jinkwieta l-ħaddieħor. Jinkwieta l-ħaddieħor. U jekk aħna nkunu nista dan it-tejb, dejjem hemm xi ħadd li għalih iridu ninkwetaw. Issa tinkwieta ma jfissirx tħalli lilek innifsek tiġi mkaxkar mill-emozzjonijiet, għax inkella ma tkunx tista' tgħinu. Imma tinkwieta jfisser li inti taħseb f'min qiegħed ibati. Li aħna ma naħsbux fina nfusna biss. Intom ippruvaw innutaw ftit x'inhu jiġri bħalissa u xejn din is-sitwazzjoni tal-COVID. Għalfejn il-COVID tibqa' mixja, għalfejn. Hemm soluzzjoni. Il-COVID tibqa' mixja għax hemm imxija li hija wisq iktar profonda minn tal-COVID u li min idil imxija iktar profonda. Illi jien naħseb għal rasi u niġi naqgħu nqum minnek. Din hija l-imxija l-iktar perikoluża. Kieku m'hemmx din l-imxija l-iktar profonda jien naħseb għal rasi u niġi naqgħu nqum minnek. Kieku nimxi fuq il-beatitudnijiet li huma kollha kemm huma konċentrazzjoni fuq l-ieħor u fuq l-oħrajn u mhux fuq innifsi fuq il-persuna tiegħi, kieku ngħidilkom li l-COVID m'għadhomx ma tieqaf. Imma mhux il-COVID biss. Jieqfu ħafna iktar problemi fid-dinja madwarna. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa. Min huma dawk ta' qalbhom ħelwa? Il-Vanġeli jgħidilna għax huma jkollhom l-art bħala wirt. F'Salm 37 għandna definizzjoni ta' minu qalbu ħelwa, minu qalbu tajba. Minu qalbu tajba jgħidilna dan is-salm ma jieħodix ħafna bi kbira jekk xi ħadd iweġġew b'xi kelma. Ma rabbejx mibeda f'qalbu jekk xi ħadd jieħodlu xi ħaġa li mixtiequ. Huma sfidi dawn huma challenges qawwijin għall bniedem. Imma forsi din jittriq biex ma nkomplux il-kompetizzjoni u l-aggressività u xek li kultant immissuha bidejna nisimgħuha bidejna li ngħixu fil-ħajja ta' kuljum. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebba. Interessanti għax Ġesu jqabbel il-ġustizzja u hawnhekk il-kelma ġustizzja mhix dik illi nifhmu biha aħna jien nagħtik daqskemm tagħtini int u inti tagħtini daqskemm nagħtik jien, mhux dik il-ġustizzja. Hawnhekk qiegħed jitkellem minn ġustizzja aktar profonda l-kelma Griega hija dikaiosune u xi tfisser righteousness, it-tjubija, il-qdusija. Fi kliem ieħor kif jirraġuna Alla, kif iħobb Alla. Allura ħenjin dawk li għandhom l-għaġġ u l-ġuħ għal din il-ġustizzja, għal din l-imħabba ta' Alla fostna l-bnedmin. U jqabbel din ix-xewqa tagħna mal-għaġġ u l-ġuħ. Issa aħna llum ma tantx għadna nsofru għaġġ u ġuħ. Imma immaġinaw fi żmien Ġesu, fl-art ta' Iżrael fis-sajf dik is-sħana, fejn l-ilma ma tantx komuni u rari. Għaġġ u ġuħ għal din it-tjubija u kemm għandna bżonna. U forsi aħna wkoll dik inkunu nfittxu ta' anki meta nikdbu dik il-karta li semmejna fil-bidu. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena.
minflok taħseb għal rasek, għandna l-parabola tas-Samaritan it-tajjeb li tispjegalna tajjeb min huma dawk li jħennu. Tista' jew taħseb għal rasek bħalma l-qassis u l-levita meta huma għaddejjin fit-triq raw lil dak mixħut mal-art u xek. Ferut kważi qed imut. Jew nistgħu nagħmlu bħal pas-Samaritan. X'għamel is-Samaritan? 3 affarijiet, 3 verbi importanti. Ra, jgħidilna l-Vanġelu. Raħ, imma ħalla li dik ix-xena tidħol mhux biss f'għajnejh, imma għamlilha l-wisa f'moħħu u f'qalbu. Dak is-Samaritan daħal f'qalbu. U l-Vanġelu jgħidilna kellu kompassjoni minnu. Il-kelma hija qawwija ħafna. Tħassru bil-Malti, tħassru. Anki aħna ngħidu għal din il-kelma, ma bil-Griek il-kelma splangestai, din il-kelma tfisser li ta' ġo fik jitħarrek kollu għal dik il-persuna li jinti qed tara batuta. It-tieni verb. Mela tara, tħalli dak li jidħol f'għajnejk jinżel ġo fik, f'qalbek, fl-istonku tiegħek, fil-ġewwieni tiegħek, imbagħad tagħmel tmurtejn. Dan ifisser tħen. Kemm tkun isbaħ aħjar id-dinja kieku u kemm inkunu iktar ħenjin. Forsi għandu raġun Ġesu. Ħenin dawk li huma safja f'qalbhom. Safja f'qalbhom ma jfissirx li ma jkollniex ħsibijiet ħżiena u ma jkollniex tentazzjonijiet fuq is-sess, mhux hekk qed jgħid Ġesu. Intom tafu x'jiġifieri meta ngħidu deb safi. Deb safi jfisser li ma jkun imħallat b'xejn. Pur. Pur f'qalbek ifisser, safi f'qalbek ifisser illi meta inti qed tagħmel azzjoni tajba, meta inti qed tħobb, hija tħobb sempliċement biex tħobb, mhux biex tixtri lil xi ħadd, mhux biex tasal għal xi skop ieħor, kemm ngħidu għadin anke fil-familja, jiġi r-raġel jagħmellek kumpliment, imbagħad wara ġo qalbek tibda tgħid imma dan xiriet illum, x'għandu bżonn illum. Jekk qed tagħmel kumpliment, tagħmlu bħala kumpliment biex tħobb il-persuna, full stop. U jkompli Ġesu, ħinin daw li jġibu l-paċi, għax huma jissejħu li talla. Tiġi persuna fejnek fuq ix-xogħol u tgħidlek isma' għandi xi ngħid mar-raġel ta' u taf kemm ilu jinkwetani, taf kemm ilna għaddejjin ħallih, itilqu, xi problema, illum itilqu, llum daqshekk illum ħadd ma jgħid xejn tax, kulħadd għandu fil-familja mhix problema. Ġesu ħinin dawk li jġibu l-paċi. Jiena kultant, u xek, bil-miftit esperjenza li għandi, kultant naħseb dbati iktar biex tinfiret mill biex tirranġa. Kultant, dbati iktar biex tinfiret mill biex tirranġa. Dawn huma l-beatitudnijiet l-aħħar waħda diġà semmejnija, ħin dawk li huma persegwitati minħabba l-ġustizzja. Ġesu ma jwedni interessanti, Ġesu prattiku, veru, konkret, reali, jaf l-affarijiet. Jekk ngħixu hekk, ħadd mhu se jċab xpilna ta' qed jgħidilna Ġesu. Se tkunu persegwitati. Imma forsi din ilena ta' veru, Interessanti Ġesu għax bil-maqlub tar-riklami u bil-maqlub forsi ta' dik il-karta li aħna ktibna. Ġesu qatt ma jimmaġina paċi tal-qalb għena mingħajr sakrifiċċju. Hija illużjoni fil-moħħ tiegħi, fil-moħħ tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna li aħna xi darba nistgħu ngħixu mingħajr sakrifiċċju. U jridu noqgħdu ftit attenti biex ma ngħaddewx din il-konvinzjoni żbaljata mingħajr ma nindunaw lil uliedna. Tafu kif kull meta aħna nippruvaw naqduhom mill-koxxa mill-ewwel f'kollox. Il-mulejjatina għal-menu li nindunaw li dik il-karta li ktibna fil-bidu mhux dejjem tħalli r-riżultati li nixtiequ. Forsi hemm karta oħra, il-karta tal-beatitudnijiet li tagħtina dak li qegħdin infittxu tassew.